Mindu bdiet il-pandemija tal-coronavirus f'pajjiżna naqsu b'70% nies li marru l-emerġenza b'attakk tal-qalb. Fil-waqt li żdiedu ħafna dawk li nstabu mejta f'darhom. Dan wassal għal appell imqanqal mill-Malta Resuscitation Council biex min iħoss u ġieħ f'qalbu ma jibżax mill-coronavirus u jmur mal-ewwel l-isptar. Għalkemm f'daw l-aħħar 3 xhur in-numru ta' mwiet baqgħu l-istess bħala numri, ma nafux kemm fil-verità numru minn dawk l-imwiet kienu minħabba attakki tal-qalb. Li nafu fiċ-ċert huwa li n-numru ta' nies li meta preżentat l-ambulanza id-dar kienu diġà mejta fuq il-post żdied. Marius Caruana, membru fil-Kunsill, fakkar li rata ta' mortalità tal-attakki tal-qalb f'pajjiżna hija dik ta' 30% u dik tal-puplesiji 10%. Qal illi meta mhux ikkurat fil-ħin il-mart tal-qalb jista' joħloq ħafna komplikazzjonijiet. Il-muskolu tal-qalb waqt attakk tal-qalb jibda imut, jibda jinxef. Mela allura jekk ma joqtlokx dan l-attakk tal-qalb iħallilek il-qalb dajfa ħafna. U dan fit-tul ta' żmien ittik ħafna komplikazzjonijiet. Mela qalb dajfa ħajżid tuħ ta' nifs, ħajżid li inti ikollok il-qalb ma tħabbax b'mod regolari, allura jkollok bżonn trattament minħabba fekk, u dan jekk il-qalb tibda ma tħabbax regolari tista' wkoll twassal għal puplesija. Is-Sur Caruana qal li hemm ċentri tas-saħħa kif ukoll l-Isptar Mater Dei illi ħadu miżuri kollha biex ikunu sikuri mhux biss għal persuni infettati bil-COVID-19 imma anki dawk mingħajr il-virus. Għaldaqstant appella biex kull min iħoss u ġieħ f'qalbu jiċċekkja għaliex nuqqas ta' attenzjoni fil-ħin jista' jwassal għal mewt jew diżabilità. Kellu wkoll appell speċifiku għal persuni diabetiċi. Kull minuta tot u fid-diabetiċi speċjalment mhux dejjem jippreżentaw kif jippreżenta f'ħadd ieħor. Jistgħu jkunu jippreżenta b'inqas sintomi, ġifieri l-tafis f'sidrek ikun inqas jew inkella ma jxoqx l-ara għalik. Mela allura jekk iħossu xi ħaġa għandhom mill-ewwel ifittxu għall-għajnuna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.